bħalma tajt bis-serjetà u mhux biċċaj tħallik mill-kliem u l-kant. Urini ftit rispett billi tixtri li xurket bil-fossa tad-dijamant. Xtajtlek dal-bukket wart mamul mill-waraq tal-pastar ta' minn satej fil-kjum. U jekk itfittex sewwa għandek issib nota ġewwa tajt I love you. Qalbi bħal ħuġġiġa nar issa x-xemx tal-nofsinhar ma tissaportix. Qalbi tħabbad bil-galoppa x'imħabbtija bardi dak ma nikkontrollaħix. Għalik il-ħabs immur basta sal-bib u nerġa' ndur għaliex nirrispettak. Niġġielet mal-iljum bosta dak tal-furja ngħajkun sakemm jgħin narak. Les naqsam l-oċean fuq xi krusma fi serħan inħelu tal-ġuġu. Tijamo jien inħobbok, ġetem mitħabbex moħħok, I love you. Tisbaħ mill-ambjent u taħraq daqs il-parlament qalbi ġibti l-istju. Il-sini bħal jeħilli bl-Ingliżati u bix-xenxilli I love you. In